L-importanza tal-lingwi kemm għas-soċjetà kif ukoll għall-kultura huwa dan l-element ewlieni li se jimmarka l-festival bl-isem Festa Lingwi li se jsir nhar il-Ħadd. F'kummenti ma' Net News l-uffiċjal tal-lingwa fir-rappreżentanza tal-Kummissjoni Ewropea f'Malta, David Schembri, qal li Festa Lingwi hija ċelebrazzjoni tal-lingwi li jagħmlu parti mill-wirt tal-pajjiż. Dan l-avveniment se jsir fl-Università tal-Belt Valletta fejn se jkun hemm attivitajiet differenti kif ukoll spettaklu adattat għall-familja kollha. Ħajkun hemm lezzjonijiet tal-Malti għal barranin, ħajkun hemm taħdita dwar il-post tal-Malti f'soċjetà li qed issir iktar multikulturali, ħajkun hemm ukoll il-logħba Zanzan Kelma li il-finali ta' Zanzan Kelma li tkun organizzata mill-Laqda tal-Malti, ħajkonna wkoll taħdidiet dwar l-attitudnijiet lejn il-Malti u l-Ingliż ġewwa Malta, eżerċizzju bit-thinking hats dwar Malta wkoll ħajkun hemm ukoll spettaklu għat-tfal u mhux biss, ħajkonna lezzjonijiet tal-lingwa tas-sinjali Maltija illi fiha nistgħu nitgħallmu xi sinjali bażiċi biex inkunu nistgħu nitkellmu u nikkomunikaw man-nies illi jużaw din il-lingwa. David Schembri sostna li l-lingwi huma parti mill-kultura u l-istorja tal-pajjiż u saħaq li huwa importanti li nużaw il-lingwa Maltija kull fejn huwa possibbli. Importanti nżommu f'moħħna illi tista' tkun taf iktar minn lingwa waħda. Jiġifieri billi inti jkollok Ingliż tajjeb ma jfissirx li trid tabbanduna l-Malti, billi ħad titgħallem It-Taljan ma jfissirx li ħadd tinsa l-Ingliż. Jiġifieri huwa possibbli illi persuna waħda titkellem biktar minn lingwa waħda. U għalhekk aħna nagħmlu aċċenn ukoll fuq il-Malti apparti mill-lingwi barranin, għax il-Malti għandu post speċjali. Il-Malti huwa l-lingwa li ġejja mill-pajjiż illi aħna twelidna fih, hija ġifieri lingwa li twildet fl-istess post tagħna u bija nistgħu nesprimu l-identità tagħna ħafna aħjar. Festa Lingwi huwa avveniment li jippromovi l-użu tal-lingwi u se jsir nhar il-Ħadd li ġej mis-satejta wara nofsinhar il-qudiem wieħed jista' jattendi għal dan il-festival bla ħlas.